Il-Ministru Rozjan Kutajjar ġiet fdata bil-Ministeru għall-Ugwaljanza u Drittijiet Ċivili u spjegat se tkun l-ewwel ħidma tagħha. L-ewwel priorità tiegħi hija li nirriformaw il-liġi tal-IVF biex inkomplu nagħmlu ġustizzja ma' tipi differenti ta' infertilità biex inkomplu nagħtu l-opportunità lill-iżjed nisa u rġiel isiru ġenituri. Il-Ministru Clifton Grima ġie fdat portafoll kompletament ġdid dak tal-ġustizzja, ir-riċerka u l-innovazzjoni. Perswas li bil-ħidma kollettiva u f'settur daqstant importanti fejn il-kunsens huwa essenzjali naslu sabiex niksbu riżultati li forsi fil-passat ma rnexxinix niksbu. B'elementi ġodda fil-portafoll tiegħu, il-Ministru Jonathan Attard għalli ħares lejn dan l-impenn b'ħeġġa. Hija responsabilità li tirrifletti fiduċja kbira, il-qajta b'umiltà ma wkoll b'impenn inħares il qudiem biex fi żmien li ġej inkompli nagħti priorità lis-setturi li ġej fdajt bihom, għandek l-ippjanar, l-infrastruttura, għandek ukoll element tal-kostruzzjoni u ma wkoll l-aspett tax-xogħol. Responsabbiltà ġdida għall-Ministru Joe Etienne Bela li issa ġie fdat bit-turiżmu. Aktar fokus fuq il-kwalità u dak ħajkun iċ-challenge il-ġdid għalija bħala Ministru. Il-Ministru Chris Bonnet se jkun iffukat fuq il-proġett tal-Gvern Malta in Motion. Rridu nbidlu il-mod kif niċċaqalqu f'pajjiżna. Għandna l-Malta in Motion li l-poplu issa ivvota għaliha u issa rridu nġibuha realtà. Il-Ministru Chris Vernon ħatar Ministru l-Affarijiet Barranin u Ewropej. Alison Zarafaċivelli issa ngħatat Ministeru u se tkun qed tieħu ħsieb il-Gvern lokali u x-xogħlijiet pubbliċi. Issa bil-responsabiltajiet akbar se nkompli nagħti l-għodda neċessarja lill-kunsilli lokali biex inkomplu nagħmlu l-lokalitajiet tagħna iżbaħ u aħjar. Kita sopparditanti wkoll issa ġie elevat għall-Ministru u se jieħu ħsieb il-fondi Ewropej, id-dialogu soċjali u l-protezzjoni tal-konsumatur. Nxamlu l-kmiem millum stess se tibda l-ħidma sabiex nimplementaw il-manifest elettorali u mmorru oltre wkoll dejjem għal-ġid tal-pajjiż. Glenn Bedingfield ġie fdat bil-Ministeru għall-Intern u s-Sigurtà. Il-Permestru fdali responsabilità kbira, prioritajiet tiegħi se jkunu dawk li inkompli nsaħħaħ fuq it-tajb li kien hemm u nimplementaw il-proposti l-ġodda tal-programm elettorali. L-arti, il-kultura u l-wirt nazzjonali se jkunu fidejn Malcolm Paula Ġużgalja li hu fil-kariga ta' Ministru għall-ewwel darba. Nemmen li l-kultura li għandna fil-fatt ma tantx issiba f'pajjiżi oħra allura għandna aktar biex inkunu kburin doppju u ħanħares il qudiem ħafna xogħol, hemm ħafna affarijiet xirdu nagħmlu, hemm affarijiet anke tipi oħrajn tipo fil-karnival, għandna fil-festi, fil-qasam tal-opri, apparti l-arti, ġiri hemm ħafna x'tagħmel. L-ewwel darba Ministru wkoll Omar Farrugia li se jħossib iż-żgħażagħ il-benesseri u l-implementazzjoni tal-programm elettorali. Dan huwa rwol ta' azzjoni. Irridu nkomplu nisimgħu liż-żgħażagħ u nofrulhom l-opportunitajiet kollha possibbli sabiex ikomplu jimirħu f'dan il-pajjiż. Filwaqt illi nipproteġu u nsaħħu u npoġġu l-benesseri u l-kwalità tal-ħajja taċ-ċittadini Maltin u Għawċin fil-lista tal-prijoritajiet tagħna.